L-istudenti post-sekondarji jistgħu japplikaw għall-istipendi u lotjiet online mit-2 li ġej. Id-dettalji dwar dan l-inċentiv tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Matula, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għamilha ċara li l-istipendi qegħdin hemm u m'hemm l-ebda ħsieb li dawn jintmessu. Bħala Ministru ta' Gvern Laburista ser nibqa' naħdem u sabiex nassigura propju li l-istipendi jibqgħu jissaħħu. L-istipendi huma għodda importanti ħafna għat-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna sabiex dawn ikomplu l-istudji tagħhom. Il-Ministru Grima ħabbar ukoll tibdil f'bands differenti ta' dħul li permezz tiegħu 350 student ieħor sa jibbenefikaw minn stipendji supplementari. Allura dan ikompli iżid ma' diversi inċentivi li dan il-Gvern qiegħed jagħti l-istudenti tagħna, nfakkar f'diversi inizjattivi oħra fosthom l-eżamijiet b'xejn fosthom anke lotjiet ta' 500 euro fis-sena għal 3 snin konsekuttivi wara li student jibqa' fil-perkors edukattiv tiegħu wara sekondarja. Intqal li fl-aħħar 4 snin il-Gvern investa fl-istipendi aktar minn 135 miljun euro u stmat li din is-sena madwar 17,000 student sa jibbenefikaw mill-istipendji li huma mqasmin fi 3 kategoriji: in-normali li huma aktar minn 100 euro, il-prescribed li huma qrib il-200 euro u l-high priority li huma qrib l-400 euro. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni appella lill-istudenti biex jagħmlu t-talba tagħhom għall-istipendju kemm jista' jkun kmieni.